Ragel mis-Siggiewi li jinsab akkużat possess aggravat ta' droga inżamm arrestat wara l-Qorti ma laqgħetx talba għall-ħelsien mill-arrest. Ħoris Fenek ta' 42 sena tressaq l-Qorti wara li nstabu madwar kilo droga eroina f'gallinar fir-razzett tiegħu fis-Siggiewi wara rejd li saret mill-Pulizija nhar it-tlieta. Fenek kien akkużat ukoll possess ta' droga kannabis u li hu reċidiv. L-imputat wieġeb mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontrih. Min barra li ma laqgħetx talba l-ħelsien mill-arrest il-Qorti preseduta l-Maġistrat Marsen Farrugia ordnat li jkunu friżati l-assi tal-akkużat. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-ispetturi Frank Tabone u Joseph Sherry filwaqt li l-avukat Raiza Colombo deret għal Fenek. Raġel ta' 63 sena nżamm arrestat wara tressaq fuq akkużi relatati ma' kompliċita f'serqa. Balzan ċaħad li kien kompliċi u li pprovda għodda li ntużaw waqt serqa. Il-prosekuzzjoni mexxija mill-ispettur Ragel oġġezzjonata talba l-ħelsien mill-arrest minħabba l-fatt li Balzan qed jassoċja ruħu ma' persuni li qed jabbużaw mid-droga u hemm riskju kbir li jkompli jidħol fiktar inkwiet mal-liġi. Fil-fatt Balzan qed jgħix f'garaxx bħall-qormi li kien iffrekwentat minn persuni li qed jabbużaw mid-droga. Min-naħa tiegħu l-akkużat tenna li m'għandux problema ta' droga. Madankollu l-Qorti preseduta mal-Maġistrat Marsen Farrugia ċaħdet it-talba għall-ħelsien mill-arrest u ħarġet ordni ta' supervizjoni fuq Balzan. L-avukati Lennox Vella u Marisa Mifsud deru għall-akkużat.